jien insib ħafna valur fil-ħsieb li wieħed jagħmel il-paċi mal-mewt tiegħu, imma impliċitu f'dik il-paċi ma nsibx li bil-forsi jiena mbagħad wara b'xi mod ħa nirxoxta u se jkolli l-ħajja dejjem hija eterna. U għalhekk dik hija rigal il-fidi, jiena l-esperjenza personali tiegħi kienet qatt maqsam dan l-esperjenza, ma jiena ma esperjenzajċ mewt fil-ħajja tiegħi meta kont żgħir, ġifieri ma kellix il-familja normali, ma kellix ħbieb intimi tiegħi, imma meta kont qed nistudja biex nisir qassis kont wasalt fl-aħħar biċċa, kont qed nimix saċerdot, iltqajt ma' sażuħ ta' 28 u jien kelli 28. Li da sażuħ kellu kanser. U bdejt nassistih jiena, bdejt imur qarbnu u sirna ħbieb. Kien tifel uniku ta' familja, ġifieri dan irid jgħix, kien tifel very nice, ġifieri. U jiena esperjenzajt il-mewt tiegħu. U kienet l-ewwel darba daqqa kbira fil-ħajja tiegħi meta inti tara xi ħadd li ngħidlek naħseb għamilt xi disa' xhur jiena nsegwih kważi kuljum u tara ħimut quddiemek. Biss dan iż-żagħżugħ li li għallimni ħafna affarijiet. Ġifieri li kien jgħid li kien jgħid li Martin itlob għalija għall-ewwel kien jitlob biex ifiq. Ma mbagħad meta nduna li mhux ħajfieq. Jien kont nibqa' marrevigliat il-paċi kbira li sab kien jitlob għalija, kien jgħid li jitlob għalija mhux biex infiq, imma biex ma niddubitax li Alla jħobni. U dik kienet xi ħaġa ġdida lija, ġifieri dal-bniedem rajtu jmut jiena. Imma tant kien f'paċi, f'dil-mixja li jagħmel sewwa, ġifieri li I question, jien kont ngħid ifri jiena patri, qed nistudja teoloġija, immur ħansir saċerdot, u jiena ma kellix 1% tal-fidi ta' dan iż-żagħżugħ. U għalija kien rigal kbir, u kien jgħid li jiena rigal tiegħu, kien jismu Etienne daż-żagħżugħ, fil-fatt kien talabni biex nagħmlu l-omelija tal-funeral. U kienet l-ewwel omelija li jagħmel f'ħajti ta' funeral x'qas kontadni assis. Imma lili u ma jafx ir-rigalli tal-ili, għax lili ġel ninsaqsi mistoqsijiet veru fundamentali fetali kontadni żgħir, tifhem? Issa kifett jiena jekk nemminx fil-ħajja ta' dejjem jew nemminx din il-ħajja, dik hija rigal, naħseb hija rigal, hija don li jingħata. Imma li nemmen li din il-ħajja irrid ngħid xi sura ta' nies, fil-ħajja ma naqblux fuq il-ħajja ta' dejjem. Imma hawn ħafna nies li l-ħajja tagħhom jgħixuha miserabbli, jekk ngħixha miġġieled ma' kulħadd, jekk ngħixha ndannat. Ġifieri jiena waħda mill-affarijiet taġġibni f'Malta kemm hawn nies irrabjati. Ġifieri qatt tkun qed issuq u ma tagħmilx indicator jew iddu tkun arjenat għax jaqalawlek il-mejtin tiegħek kollha bir-razza bir-radika, ġifieri u bniedem joħroġ għalik kull ieħor jiġġieled. Ġifieri għalfejn bniedem għandu jgħix ħajtu daqshekk. Problema bil-fatt li inti ndannat, ġifieri għatli, qed ngħid il-wej żawi. Manka bil-fatt li inti ndannat. Illew mhux hekk. Imma għalfejn bniedem għandu jgħix ħajtu jifri jiena naħseb meta l-ewwel kelma li qed li x'inhuma l-bażi tal-Kristjaneżmu, l-ewwel waħda hija li lil Alla mhux ħansir nafu ġas bin-knowledge tiegħi imma għal irid jorini lilu nnifsu. Nista' sa sifu qed jien sekond qabel ma nagħmlu ma nibqgħu sejrin.